Blajta ġenerazzjoni rebbieħa, b'kariżma ġdida u entużjażmu reali. Joseph Muscat kien elett mexxej Laburista fis-6 ta' Ġunju tal-2008. Il-ħidma ta' Joseph Muscat bħala kap tal-Oppożizzjoni bdiet f'Ottubru ta' wara, fir-risposta tal-Baġit. F'Novembru mbagħad ressaq 15 il-proposta konkreta biex jitnaqsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. F'konferenza ġenerali bit-tema Progressivi beda ir-riformi li bidlu l-mod kif jaħdem il-Partit Laburista. Fil-bidu tal-2009, il-Prim Ministru waqqaf il-proġett tal-Konkatedral ta' San Ġwan wara mozzjoni li ppreżenta Joseph Muscat. Xhur biss wara, Muscat jikkontribwixxi għad-diskussjoni dwar l-immigrazzjoni irregolari b'sett ieħor ta' 20 proposta fattibbli. Fit-3 ta' Ġunju jagħmel diskors fil-Fgura li osservaturi politiċi ilaqmuh bħala wieħed mill-aktar interventi li juru l-viżjoni politika tal-mexxej ġdid. Mexxej li jinbis wara ta' rebħa konvinċenti lill Partit Laburista fl-elezzjoni nazzjonali tal-Parlament Ewropew b'maġġoranza ta' 55% tal-voti. Wara ġew aktar proposti konkreti dwar l-għoli tal-ħajja u baġit responsabbli. L-2010 tibda bl-introduzzjoni ta' il-Ġdid fl-għol istituzzjonijiet tal-Partit Laburista. Joseph Muscat jaħtar lil Bhal bħala segretarju eżekuttiv. Sena li tkompli b'ħidma ta' Joseph Muscat fuq bażi internazzjonali, żjara fiċ-Ċina u l-Awstralja fost l-oħrajn. U l-2011, sena ta' konferma tal-maturità fit-tmexxija ta' Joseph Muscat bit-tliet avvenimenti ewlenin. L-ewwel meta rrifjuta li jieħu l-paga doppja. Imbagħad kiseb maġġoranza fil-Parlament meta żewġ deputati tal-Gvern ivvutaw mal-Oppożizzjoni biex isir referendum fuq id-divorzju. Suġġett li dwaru Joseph Muscat ingħata raġun bil-maġġoranza tal-poplu jaqbel mal-għażla personali tiegħu fir-referendum. Fl-istess waqt li l-Partit Laburista baqa' dar naturali ta' dawk b'opinjonijiet varji. Qed jirnexxielu juri illi il-Partit Laburista qiegħed jinbidel u qiegħed jinbidel fis-sens li jitlaq il-prinċipji tiegħu, imma fis-sens li l-istil tiegħu u anke ċertu ħsieb forward looking qiegħed jinbidel bit-tattika li juża dwar l-abbozz tal-leġiżlazzjoni dwar id-divorzju. Qal jien favur tiegħu mill-ewwel wieħed kien li qalek qal jiena anke jkolli ħsieb irressa abbozz privat, private members motion, meta mbagħad dak l-abbozz tressaq minn ħadd ieħor u qal jien ħankun favur tiegħu, favur il-prinċipju li hemm fl-abbozz mingħajr ma nimponi fuq sħabi. Sħabi għandhom free vote fir-referendum. Dika kienet tattika li ħadmet tajjeb ħafna u der partikolarment wara r-riżultat tar-referendum. Naħseb dik it-tattika influenzat ir-riżultat u influenzatu b'numru ta' voti sostanzjali biex għadda. Naħseb ukoll li bil-mod il-mod qiegħed jibni kuxjenza politika, qed jibni kuxjenza fejn in-nies qed iħossu li l-Partit Laburista għandu ruħ, għandu elementi li jiddistingwuh, għandu karattru, għandu personalità. Naħseb dik ukoll tpoġġi ftit fuq l-ixkaffa u għalkemm dan il-kollaġġ huwa kompless biex iġibu flimkien per nexxielu u qed jirnexxielu li bil-mod il-mod tal-Partit Laburista inti tifhem x'inhu.